L-għolli tal-ħajja għet ikompli jitfa pis akbar fuq il-familji Maltin u Għawċin, ek kif l-aħħar ġimgħat kienet innutata żieda fil-prezzijiet ta' diversi prodotti bażiċi. Diversi persuni li tkellmu ma' Net News esprimew it-tħassib tagħhom għall-fatt li kull ma' jmur qed ikompli jinħass il-pis ta' din iż-żieda fl-għolli tal-ħajja, bżieda fil-prezz ta' prodotti essenzjali li ntużaw ta' kuljum, prodotti mis-supermarkets u anke numru ta' mediċini, affarijiet li wieħed żgur ma jistax jgħix mingħajrhom. Nies oħra kellmuna wkoll fuq il-fatt li anke affarijiet li jixtru minn ħwienet u għajn mangris edin jolew. Fos dawk l-aktar fetwati minn din iż-żieda fil-prezzijiet hemm ħaddiema u anke pensjonanti li qed ibatu biex iwassu sal-aħħar tax-xahar minħabba pensjonijiet baxxi u kirjiet għoljin. Apparti dan l-anzjan qed ikompli jħossu l-pis taż-żieda fil-prezzijiet tal-affarijiet essenzjali li wieħed juża ta' kuljum. Il-pis qed iħossu diversi familji ħaddiema u anzjani qed jiġi rifless ukoll fl-iktar statistika riċenti pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal Ġunju li għadda, ċifri li konfermaw l-afsa tal-prezzijiet u l-pressjoni li ġejja mill-għoli tal-ħajja, inflazzjon li qed tkompli tikber xahar wara l-ieħor. Din l-istatistika uriet li r-rata tal-għoli tal-ħajja għax-xahar ta' Ġunju fuq sena żdiedet minn 0.7% għal 1.5%. L-istatistika turi wkoll li meta mqabbel ma' Mejju kien hemm żieda minn 1.3 għal 1.5%. L-akbar fattur li kontribwixxa biex tiżdied l-għoli tal-ħajja huma l-prezzijiet tal-ikel, ħxejjex u xorb.